nerġa' ngħid ħanati l-ewwel net rendi konta dak li sar s'issa. Il-lat dwar l-edukazzjoni saret konsultazzjoni pubblika u saret konsultazzjoni mal-MUT f'dan ir-rigward. Għandna dokumentat dak li l-MUT reaġixxi dwaru bil-miktub u imkien ma kienet issemma dan il-punt dwar il-warrants. L-interpretazzjoni tagħna u tal-avukati tagħna dwar il-paragrafu li hemm u li rajtu wkoll dwar il-warrants huwa ċar li ma ħajtieħdu l-ebda warrants xejn. L-MUT fl-aħħar iddeċidiet li l-interpretazzjoni qiegħda tagħti kienet differenti mill-interpretazzjoni tal-Gvern, dan huwa il-punt imma li qatt ma tqajjem waqt in-negozjati dwar waqt dawn id-diskussjoni dwar din il-konsultazzjoni. Nieħu pjaċir li l-bieraħ l-MUT aċċettat illi dalgħodu ssir laqgħa ta' konċiljazzjoni, ninformat li l-laqgħa ta' konċiljazzjoni kienet għaddejja ma nafx hekk spiċċax jew le, fejn matula il-Gvern reġa' għamel dawn il-punti u b'mod ta' rieda tajba, b'sinjal ta' rieda tajba, il-Gvern offra lill-MUT li jissospendi u anke jirtira l-att dwar l-edukazzjoni biex nevitaw l-istrajk ta' nhar it-tnejn. U nerġgħu npoġġu bil-qiegħda u jekk issa l-MUT għandha riservi ġodda li ma kienitx uritomna waqt il-konsultazzjoni npoġġu bil-qiegħda u dak ir-riservi we iron them out, ġifieri m'hemmx problema. Mod sorprendenti jiddispjaċini li l-MUT ma tatx risposta mal-ewwel li ħadd irtira l-istrajk. Ġifieri qed nistennew issa li l-MUT fil-sigħat li ġejjin tiġi lura u naħseb mod loġiku tgħid li rtirat l-istrajk.